Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Deli appella lill-Prim Ministru Joseph Muscat biex jieħu azzjoni wara li rċieva messaġġ ċar fil-Kunsill tal-Ewropa u kien qiegħed jirreaġixxi għal vot qawwi dwar rapport kontra l-Gvern ta' Muscat li wissa dwar diversi problemi ta' governanza li qed jaffaċċja pajjiżna. Għandu s-saħħa għax is-saħħa jidher ċar illi qiegħda f'idejn il-Prim Ministru illi jaġixxi. Jaġixxi mhux kontra pajjiżna imma favur l-aqwa interess ta' pajjiżna. Jaġixxi mhux għax qed jgħidulu l-barranin imma verament jemmen illi dawn it-tibdiliet, dawn il-liġijiet, dawn l-istituzzjonijiet irridu nsaħħuhom primarjament għalina l-Maltin u l-Awċin u mbagħad sussegwentement il-konsegwenza tkun illi nibdew nfejqu, intaffu u ntejbu ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Adrian Deli qal li issa ċar li mhux biss il-Maltin imma wkoll l-Ewropej huma mħassbin bis-sitwazzjoni u li l-problemi f'Malta saru wkoll theddida l-Ewropa kollha kif jgħid ir-rapport tal-Kunsill tal-Ewropa stess. In-nuqqasijiet tagħna qed jesponu lill-Ewropa kollha. Dak li għandna ħażin aħna issa qed isir il-ħażin tal-Ewropa għax qed jiftaħ il-bibien għal dawk li jistgħu jkunu diffikultajiet, failures u vulnerabilitajiet tal-Ewropa wkoll. Għalli fid-dawl ta' dan kollu l-Gvern Laburista ma jistax jibqa' jaħrab mill-problema u wasal iż-żmien li jaġixxi. Meta għandek il-pedament li huwa meddet, irridu l-ewwel nitħattu fuq hekk. Tkellem ukoll dwar ir-riskju li qed jaffaċċja l-Bank of Valletta li jista' jitlef l-aħħar Correspondent Bank li permezz tiegħu jkun jista' jinnegozja wkoll bid-dollaru Amerikani. Allora nistieden il-Prim Ministru illi jkoll spade naraw x'in il-problema ma nibqgħux ngħidu li di problema ta' suċċess, di problema reputazzjonali u rridu naraw kif ħansewwuha qabel Diċembru. U aħna lesti bħala oppożizzjoni li nagħmlu dak kollu possibbli illi l-banek tagħna ngħinuhom, insaħħuhom u naċċertaw li l-azzjonisti Maltin, in-negozju Maltin ma jsarfux b'dan li qed jiġri konsegwenzi negattivi. Dan apparti li l-Bank of Valletta ngħata sal-ġimgħa biex iwettaq tibdil drastiku minħabba li l-MFSA sabet diversi nuqqasijiet u esprimiet tħassib serju dwar ir-riskju tal-bank.